Wara li għal snin twal tala fi-stat ta' abbandun, fix-xhur li ġejjin se jkun qed isir xogħol ta' ristrutturar fuq il-pitch tal-5-a-side ta' St. Patrick's f'Ħażabbar. Dan grazzi għal fondi li nataw l-istess St. Patrick's Football Nursery mill-iskema għal proġetti ta' organizzazzjonijiet volontarji. Il-President tal-istess nursery Joe Baldacchino spjega kif se jintefqu l-flus li natawlhom minn din l-iskema. Jitbiddel il-wiċċ tal-ground kollu li kważi sa spiċċal kollox u għal-nursery diħa tkun ħolma oħra li ikonna ground tajjeb għat-tfal biex jistgħu jkunu iktar jistgħu jitrenjaw. Imdawra biex irenta tfal li ta' kuljum se jagħmlu użu minn dan il-ground, il-Ministru Helena Dalli fissra din id-donazzjoni bħala soluzzjoni li se twassal biex it-tfal ikollhom post iżjed sigur fejn jippratikaw l-isport. Post li biex xogħol ta' ristrutturar li se jsir fih se jintuża għal diversi għanijiet. Jiġu tfal tal-iskejjel hawnhekk, ġifieri ħajibqgħu jiġu u allura ħajkollhom wiċċ ġdid u aħjar. Plus li anki ġieli ġenituri hawnhekk jiġu jilagħbu ma' tfal tagħhom stess u fl-istess ħin imbagħad isiru logħob li jinker għall-ground biex ikonna introjtu għall-klabb u għan-nursery.